170 punt u bekk rebbieħ tal-Malta Eurovision Song Contest. Il-kanzunetta Bella waslet il-kantant Aiden għal-rebħa tal-Malta Eurovision Song Contest li fetħitlu kapitlu ieħor fil-karriera tiegħu. B'kollox ġab 283 punt. Bekk se jkunu li se jirrepreżenta lil Malta fil-Eurovision Song Contest fi Vienna. Meta kont qed nikteb Bella dejjem kelli f'moħħi li rrid nippreżenta xi ħaġa mbarra li hija iżjed unika. Xi ħaġa illi f'dal aħħar ftit snin fil-Eurovision rajnija qed tonqos, allura ħassejt li hemm need ta' xi ħaġa organika. U rejthom l-istampa ta' pittura tal-1565, u rejthom stampi ta' Gian della Vallette, ġifieri stampa u pittura barokk, bażikament, kulħadd fehem x'rid tinwassal fejn irid nasal bil-kanzunetta. Kull instrument li hemm f'Bella huwa rekordjat live, kollox huwa live, il-vuċi tiegħi li semgħu n-nies il-bieraħ kienet kollha live, ma kellix l-ebda backing vocals, l-ebda support ta' vuċi, kollox live. Il-ħidma lejn issa tidħol fażi oħra, ikompli b'ritmu b'saħħtu. Nkomplu l-ħidma għal Vienna f'Mejju li ġej. In between ħajkolli ħafna iżid affarijiet, din il-ġimgħa għadni kemm annunċjajt li ser noħroġ it-tieni studio album tiegħi f'Marzu li ġej fit-12 ta' Marzu. Annunċjajt ukoll dokumentarju, l-ewwel dokumentarju tiegħi fejn in-nies hemm barra jistgħu jaraw u jsegwu behind the scenes u jidħlu miegħi wara l-kwinti. Il-fulkru ovvjament huwa fi Vienna, jiġifieri il-prestazzjoni tiegħi fuq il-palk ta' Bella, il-prestazzjoni fuq il-palk tal-Eurovision. Eventualment, it-tielet kunċert tiegħi, The Show, ritorna fil-5 ta' Settembru, ħankun daqsxejn biżi mhux ħażin. Waqt l-ispettaklu tal-bieraħ fil-għaxija fost il-mistednin speċjali kien hemm il-grupp popolari ta' disajnijiet Scream Daisy li reġgħu jnaqdu flimkien għal serata speċjali tas-Sibt u taw doża sabiħa ta' nostalġija lill-udjenza. Destiny wkoll ħadet sehem fis-serata fejn nażet il-libsa ta' preżentatriċi u tat spettaklu mill-isbaħ billi interpretat uħud mill-aqwa kanzunetti tagħha u reġgħet weriet il-qawwa vokali li bija tanti magħrufa. Mument maġiku ieħor meta Destiny naqdet ma' ċkejkna Eliza Borg, ir-rebbieħa tal-Malta Junior Eurovision ta' din is-sena. L-ispettaklu kompla bir-rebbieħa tas-sena l-oħra Mirjana li tat wirja mill-aqwa u ferm emozjonali meta kantat kanzunetta dedikata lil missiera. Il-mistieden ewlieni tas-serata kien Baby Lasagna, il-kantant li rrappreżenta lil Kroazja fl-Eurovision tal-2024 li għala l-ispettaklu bi prestazzjoni enerġetika u qajmet lill-udjenza kollha fuq saqajha. Fit-tieni post fil-Malta Eurovision Song Contest is-Sibt fil-għaxija klassifika Mad Black bil-kanzunetta Ejja Lejja Ħdejja Lawn, The Flute, li kisbet 268 punt. Fit-tielet post, wiċċu tal-ġdid, Mikael Bartolok jirkob bil-kanzunetta My Sweet Angel li kisbet 136 punt. Xieda tal-popolarità ta' Malta Eurovision Song Contest hija l-udjenza li segwi. Fil-fatt, TVM News jista' jikkonferma li 275,000 segwew il-finali mis-settijiet tat-televiżjoni. Eluf oħra segwew is-serata online.